Għatini għaċ għal-kelma għaddisa tijak. Trasformani, aħdem fija issa stess, bl-Spiritu Santu. Għatini revelazzjoni. Iftaħ li għajnija bid-dawl għaddis tijak. Li dawwal id-dinja. Dawwal li moħħi, dawwal li qalbi. U għatini revelazzjoni mulej. U kellimni f'dan l-istaġun li naddej minnu. Grazzi li jina ħan il-ċivi u moqattu għatiktar ma reġan kull istess iktar. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 1 malajr. Kelma biex ninkoraġikom. Nħagġiġkom dan il-weekend biex ma timmissjawx il-services għalli ovvjament dan il-weekend inkomplu fej ħallejna. Unkomplu naraw l-Ispiritu Talla jopera, ħagġiġkom biex tinkoraġġaw il-laħwa, dawk li forsi għet immissjaw, jekk ovvjament ħudu ħsib il-dawk kolla li jkunu din morda, ħudu ħsibom. Nħagġiġkom u kol tuħdu ħsib il-ħuna, marġin semmi jismu bħalissa, pers li din on live streaming, imma li u kol jgħat fil-ħabs, dawk laħwa li jkunu fil-ħabs, morru, zuruhom u tinsewhom xaħwa. Ġessu stess jgħidilna biex ma ninsewx lil dawk li huma fil-ħabs u dawk li huma fil-morda fl-isptarijiet, ma ninsewhomx. Żuruhom, ħudu ħsiebhom, ftakar li x-xogħol tal-pastor mhux li qed jagħmel da kollu, ix-xogħol tal-pastor huwa li jekkwipaġġa jarma lill-Knisja biex tagħmel dan ix-xogħol. Amen, da ma jfissirx li ma rridx nagħmlu, imma ovvjament impossibbli persuna waħda ma tlaħħa da kollu. Amen. Ġwanni kapitlu 1. Halleluja. ħanbda naqra minn vers 1 u ħanamel aċċen fuq vers 5. Fil-bidu kien il-verb kien ma' Alla, il-verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox biħsar u xejn ma sajr minajru. Kull ma sar kellu il-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Il-ħajja hija d-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam. Id-dawl jiddi fid-dlam. Għal min qed jgħid hawn? Għal min qed jgħid hawnhekk. Qed jgħid hawnhekk għal Ġesu, bravi, qed tabdu u qed tiġru anzi mhux għalli tabdu qed tiġru diġà. Qed tiġru, bravi, halleluja. Għalhekk darba xi ħadd qal li aħna mmorru l-mixja, kull meta tiġri rivrovlav tiġi t-tiġrija. Halleluja. Għalhekk qed taqbdu malajr mhux għalli qed taqbdu malajr, għalli qed taqbdu ktar malajr milli qed ngħidilkom. Halleluja, praise God. Inselmu l-dawk tal-mixja, l-bunaj ma'kom, bipaċi ma'kom. Halleluja. Halleluja. Ma Pawlu jgħidilna aħna qegħdin fit-tiġrija, u għalhekk Pawlu jiġi rivrovlav ukoll. Amen. Mela, id-dawl jiddi fid-dlam. Kulħadd jgħid, id-dawl jiddi fid-dlam. Id-dawl ma jiddix fid-dawl. Dawl jiddi fid-dlam. Dgergirx fejn hemm id-dlam. Għax għalhekk hemm id-dlam biex inti tiddi fih. Imma id-dlam ma elbux. Ġesu kien wieħed. Hawnhekk Ġesu huwa d-dawl. Id-dlam kien il-kotra. Il-Bibja tgħidlek fi ktib ta' Eżajija kien il-kotra kienu fid-dlam. Il-popli kienu fid-dlam. U mhux fid-dlam għax ma kien hemmx bozza, imma fid-dlam spiritwali li kienet tiġi qed taħkem u tiddomina d-dinja, id-dlam tad-demonju, id-dlam tas-Satana, id-dlam tal-infern. Dak li sess dlam għadu fuq id-dinja ħwa. Imma ma għandux iktar l-istess qawwa li kellu qabel ma ġie Ġesu. Amen? Illum ma tantx għandi ħin nkellimkom, infatti nixtieq insellem il-ħabib tiegħi Giuseppe Guarino, ciao fratello Giuseppe che ci stai seguendo con la vostra famiglia dall'Italia, ciao, alleluja. Għax għalli ħankwet insegwika volja bil-Malti għalli għax għed nimmissja River of Love. Amen. Imma id-dlam ma jelibx id-daw laħwa. Għataj li mux ovvja, sena ftit dara, l-lum wara nafsinar, il-mulej kelma waħda biz għalli, kellimhom fuq id-dawl. Għax aħna qegħdin fi staġun, aħna qegħdin fi żminijiet, qegħdin fi żminijiet li qed ngħixu fi żminijiet li qed naraw ħafna dlam madwarna. U l-ar ħaġa li inti tista' tagħmel hija li tieqaf tiddi. Id-dlam ġi
Għax ħafna li suppost imsejħin biex jiddu, mhumiex jiddu. Issa Ġesu ġi waħdu, il-linu għakawin iben waħdini talla. Ġi waħdu fid-dinja mimli għadlam. U l-Bibja dejlek li meta ġi Ġesu, id-dlam kollu l-kobor ta' dlam li kienaw, ma jelbux id-dlam. Imma kien Ġesu li jeleb id-dlam. Għal Ġesu kien id-dawl. Amen. Morru fil-ktib ta' l-ewwel Ġwanni 4, ħalli nfakkarkom uħodkom lura fuq l-iskrittura li bdejna bija din is-sena, l-ewwel Ġwanni 4. Ġast iridkom nġibkom inse għax fil-jiem il-ġejjin, speċjalment matul il-ġimgħa, irrid nitkellem fuq kif aħna mżejjin biex aħna niddu aħwa. F'dan iż-żminijiet, jekk inti ma nafx jekk inti ħafna minnkom intaċ ta' xed jiġri madwar id-dinja, vera tiġri ħafna ħażen, imma taf li hawn min spiritwali madwar id-dinja. Taf li eluf ta' nies qed iduru lejn Kristu. Imma dak mhux ħataraħ la fuq in-net, la fuq is-Super One u laqas fuq it-TVM, sfortunatament. Imma min ifittex bħalma Ġesu dejjem isib. Imma madwar id-dinja hawn eluf kbar qed iduru lejn Kristu. U s-sinjali, l-ġubijiet, il-mirakli, il-fejqan, qed jiżdied. Però waħda mir-raġunijiet li qed jiżdied da għax id-dlam qed jiżdied. Għax inti God has said and has settled, I will not be overdone by the devil. God will never allow it to be overdone and outdone by Satan. ġifiri, Alla mux ħajja permetti li xi darba il-xitan ħajju over jew ħajju għamel iktar billi kapaċi għamel Alla. Issa jina u inti msejħin biex nkunu poplu ta' fidi, jina u inti poplu ta' fidi. Imma l-fidi li miex attivata jew nkella li jina ngħid li jina għandi l-fidi ma naġġix fuq dak li nemmen, mela jina ħanservi biex nikkontribwixxi biex id-dlam ikompli dallam. Aħwa, jina u inti msejħin dawl biex inkunu dawl, u dawl li fisser ħafna affarijiet. Immaġina għal ftit sekondi, li kieku inti tgħix fid-dlam. Ejdli kif tħossok. Ejdli kif tħossok meta. Per eżempju, f'mument minnhom meta l-ajruplani jtiru jitfu ġewwa, jitfu. U jekk ikun qed itir bil-lejl, għandna hekk eerie feeling. Tifhem? Sewwa imma ovvjament dawk li dom ġieli sejfertu. L-ajruplan qed irir bil-lejl. Hemm fuq dlam ċappa, sewwa. U l-ajruplan minn ġewwa jitfihulek. Tiġi fid-dlam. Kemm hawn minnkom immaġen intom li kieku tgħixu kontinwament fid-dlam. Għandkom hekk tħossukom tajjeb? Hawn xi ħadd iħobb jgħix fid-dlam? Immaġina kieku l-eternità hekk. Għall-eternità tgħix fid-dlam. Però hemm dlam naturali u hemm dlam spiritwali. Issa, Ġesu huwa d-dawl tad-dinja. Però mhux biss Ġesu huwa d-dawl tad-dinja. L-ewwel Ġwanni 4. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Tgħidli passa dan messaġġ bażiku. Xi kultant għandna bżonn nisimgħu messaġġi bażiċi. Għax ħa ngħidilkom ħaġa ħwa. Dirrit nagħmel pritka fuqha. I am amazed niċċassa kemm Kristjani jopponu s-sopranatural. Is-sopranatural għandu jkun il-breakfast tiegħi, il-lunch tiegħi, id-dinner tiegħi. Mhux meta nara miraklu, jew nara fejqan, jew nara għajnejn jinfetħu. Kif ħafna Kristjani iktar jisimgħu x'jgħid id-demonju milli x'qed jgħid Alla? Kif iktar Kristjani iktar suscettibbli x'jgħidu għax ix-xitan qed ikellimni, għax ix-xitan qed jagħmel hekk, milli jkunu knies jgħidu x'qed jgħid lill-mulej, x'qed jagħmel miegħi il-mulej. Ħalelja għax il-mulej għandu dejjem messaġġ ta' dawl. Reċenti fuq il-Facebook, fuq l-internet kien hemm xi ħadd li qajjem il xi ħadd mill-imwiet. Il-kritika li qalha issa għemmin, u saqsewni fuq għal situazzjoni, imma vera għajmu mill-medja li għadċi fejk. Għanilkom aħwa. Jekk vera għajbux mill-medja, jew kien diġam għajjem,
Għalija laqqas huwa importanti, l-importanti jiena naf li vera kien hawn nies li qamgħu mill-inwiet. Kien hawn vera nies li qamgħu mill-inwiet. Il-YouTube mimli testimonjanzi ta' nies li qamgħu mill-inwiet. Imma li tnikkitni hija li nara Kristjani jitkellmu bħad-dinja. Jiena u inti poplu ta' dawl. Jiena aħna u inti taf li inti dawl. Taf li inti dawl. Jiena u inti jekk ikun hemm xi ħaġa mhix ċara, jiena ma tfixkilniex. Mhux tarbilla, żomm it-tajjeb u warm il-ħażin. Intom tafu li hawnhekk aħna ġo River of Love, ġo din il-binja, hawnhekk bejn dawl it-tmien madumiet kien hawn wieħed mitaw u qam mill-mewt qaw. Kontu tafu għadi? Sfortunatament dakinhar ma kenniex kameras nixduha. Għax konna nġduha kieku. Issa, min huwa suscettibbli, min irid iparla żejjed, jgħidlek dak mhux attakki, jew mhux mejjed dak kien ġestraqat. Meta int għandek nies li jiġuk jagħtuk testimonjanza u ġi jgħidulek ruħi ħarġet. Bdejt nara kollox taħti. Bdejt narakom x'intom tagħmlu. Bdejt narakom x'intom tgħidu. U jiena qed niflowtja barra minn ġismi, dak tgħidlu ħaj. Issa għajt li trid. Imma jien kieku ma nibdux ħaj. U stess qalilna jiena mitt u rġajt ħalf ġismi. U b'nallax kont kun żgur fuq il-gazzetti kollha x'għajja kienu jgħidu passer qatel raġel ġol feloġi. Għax dakinhar meta ġrad di, dak kien anzjan bis-serjetà, anzjan, dan kien anzjan u ħareġ għat-talb u laqqas jien ma tlab fuq terġa' għax jiena mhux jien biss nitlabhaw. Aħna hawnhekk ikollna nies jitolbu. U minflok fejn qatluh. Ma kontx int mari hu. Le, mhux vera, mhux qatluh. Inserta li dak il-ħin miet, jien naf ma inti tista' tgħid. Da bħal ma traġa ħadd tiqattak f'qalbu d-dar, ma sax tiqattak f'qalbu u jmutaw u ġibbum. Sewwa. U kien anzjan u naħseb vera taħattak f'qalbu u miet dak il-ħin hawn. U qalbi bdejt mulej ħanin Ġesu Kristu, mulej tħallek xemuta u da, għax li fija ħajwaħlu żgħuda. U wara ftit sekondi qam. Issa li kieku kellna kamera soġbinni għadik men. Glorja lil mulej kieku jibdew iġibu l-mejtin kollha ħammu jieħdu l-mejtin River of Love. Qed tifhem? Ġesu fil-ktib ta' Mattew kapitlu 10 u anke fil-ktib ta' Mattew kapitlu 8 hemm skrittura fejn jgħidilhom morru qajmu il-mejtin. U forsi ħafna minnkom u ħafna minna ma tantx nitkellmu ta' spiss għax għantaw xogħol mal-ħajjin il-mejtin miskin ħaqqas ħadajnihom każu. Imma hawn nies li jmutu qabel żmienhom. U dawk jekk inti taf teżerċita l-awtorità tiegħek fi Kristu, tqajjem mill-mew. Jekk ikunu mietu qabel ħasmi imma trid tkollok in-nies li talla madwarek. Meta darba raġel kien hemm wieħed miet u ereq ġew pool u għamel naħseb xi 4 minuti 5 minuti mejjed u kont hemm jiena u kien hemm ruxma ta' nies kulħadd qed jiekol u jiffanga u kien miet, kieku ma kienx imut, ġiletilkom d-istorja, kieku ma kienx imut bil-arqa, kien imut bid-daqs kemm tawħ. U jtuħ fuq rasu biex imut. Skur kun. U jdawru ħrow li Pawli jekk miskin. U dak il-ħin bis-seta ġita qisni jekk isa manta isa xi li żar hekk niżel fuq dak ħin. Sensazzjoni ħażejta. Mort laft fuqu. U ġilura, u meta ġilura kif id-dixxijaw, jisu xi ħattek, jisu għammi xi ħolma kera. Kamel veru, mela. Mbagħad ħaduh l-isptar u għalli l-għada għalli li dak li kien mejjed ereq u li kien nieżel l-infern. Issa tosej, u dik ix-xjenza kollha dejlek ix-xjenza dak kulħadd jara xi mela. Good luck. Il-Bibja kollha tiskrivew nispjegawhom dawn l-affarijiet. Imma qed ngħid dawn l-affarijiet iżda saħwa. Għax jiena u inti m'aħniex imsejħin biex inkunu dawl fil-Knisja. Aħna nkunu dawl fejn hemm id-lam. Issa għejdli min filosofija
hemm xi mument li inti imsejjaħ biex tieqaf tkun dawl. Kemm minnkom intom aware li meta tmur għand il-grocer hemm xi ħadd li Alla bagħtek biex tkellmu jew tkellimha. Kemm inti aware li meta inti tmur ix-xogħol hemm xi ħadd li Alla ħajbatlek fi triqatek biex tkellimhom u tiddi d-dar ta' Kristu fuqhom. Kemm inti aware li inti anke jekk tiġi l-komunità meta tiġi għaw xi ħadd għandu bżonn kelma ta' kuraġġ minn għandek. X'qed tagħmel? Qed twassal id-dawl. Inti d-dawl. Qed tifhmu waħwa? Issa l-Iskrittura tgħidaw, isma' di. Dattilkom biex intom ma tħallux il-kurrenti tad-dinja u l-kurrenti ta' Kristjani well-meaning imma xi kultant tiġixxu bla ras. Sewwa għax jaraw ċertu posts. Jiena ma nħossniex meddet meta nara ċertu affarijiet għax jiena mibni fuq Kristu, il-blata tiegħi hija Kristu. Issa jekk wieħed għamx vera mill-inwiet jew kien illupjat u ta' parsi qed tifhem? Jiġifieri dal-persuna li by the way li kienet fuq il-Facebook il-erabat tiegħu qalu li kien ilu tlettijin fil-kamra mortuarja. Għaw xi għandu idea xi xed nitkellem, għaw xi għandu idea. Ħalli nitkellem daqqa oħra fuq għadi. Għax kien hemm insaqsi, qalu li pastor di vera għax isa fake. Isimgħuni. Fake jew mhux fake, jiena nemmen iktar inklinat li nemmen li mhix fake. Ħa ngħidilkom għaliex mhix fake. Number one, fil-Ministeru li ġrat, mhux ministeru fake, jekk taraw il-frotta tal-ministeru. Biex ikollok ministeru ta' miljuni ta' nies isegwuk. Elu kbar ta' knisja tiġi bullata mhux ġewwa bil-overflow u basement. U kollox bl-overflow. Biex inti mbagħad titlef dak il-krittu kollu biex tagħmel ġara fake. Ma naħsibx li ħadd f'sansieħ lest li jagħmel dan. Apparti minn hekk. Għax qalu da. Llum rajt artiklu. Rajt l-artiklu li il-funeral services qed jissujjaw. Sa nafti, taf li qed jissujjaw. Għax fattilhom funeral. Mela. Mux għaf, jekk inti għandek service tal-funeral u m'intix ħatit fnu, għax ħadulek il-korps. Le, ma hija evidenza oħra li kien vera mejjet. Għax inti immaġina li jiena deffi, sewwa nitfenni. U jiena, halleluja, mitli ġati uħor mela għandek ħaġa fil-but. Għax inti tinżix il-mejtin jagħtu xiklu lil daw il-ħajjin. Sewwa. Allura inti sejr bil-funeral, bil-karozza tal-funeral u tiġi tsija l-kuċina taqbad it-tabut. Ħanaħdok river of love, għajmu. U dak. U ħajja dak iż-żmien. By the way, kien ipprofetizzat. Kien ipprofetizzat li n-nies iġibu n-nies mejtin hawnhekk u jqumu. Sewwa, jekk taraw xi ħadd deħel bit-tabut. Taf x'inhi l-ħaġa l-ar ħaġa li tista' tiġi? Li jibqa' mejjed. Naqas kemm jiġu mejtin hawn ħin kollu. U jqumu mbagħad kif jiġi. Ejme? Alleluja. Hawn min jiġi f'kaxxa u min jiġi f'ġakketta mhux xorta. It's amazing how many people are so susceptible, tanda react quickly to commotion. Ħanikom xi ħaġa. Għax dan il-persuna partikolari raw jiċċaqlaq qabel ma qajmu mill-imwiet. Imma jekk intom smajtu minn sema sew il-dokumentarju, qalu qed jiċċaqlaq. U hu jaf li beda jiċċaqlaq. Amen, qalu li. Issa ħanikom għaliex. Qalu da ma kienx mejjed għax beda jiċċaqlaq. Titnejdilkom x'ġara aħwa? Titnejdilkom x'ġara? Bħalma ġara drabi f'River of Love. Fejn nies jibdew jinħelsu mal-ħbieb qabel ma jitlob fuqhom jien. Jew jitlob xi ħadd finnhom magħha. Titnejdilek għaliex? X'meta jkun hemm post qaddis, id-dilka tal-Ispirtu Santu tkun hemm. Awwa talla tkun preżenti. Allura inti qabel ma inti titlob għal dak li ikun tiġa fiq kif daħal minn dak il-bib. Meta jkun post verament fejn Kristu huwa molli u onorat. Qed tifhmu, meta poġġew il-ladam ta' min ta' Giuseppe, il-ladam ta'
Insejt minn kien miet. Ta' Elizew kien mejjet. Poġġew wieħed mejjet fil-qabar taħdej l-Adam ta' Elizew. U ma naħsibx li Elizew bl-Adam għam jitlob għal mejjedi. Kif poġġew ħdej l-Adam tiegħu? Daqam! Tidnejdikom xi sejjaħ dik? Dik xejdilek tissejjaħ id-dilka tal-Ispirtu Santu waħwa. Issa meta int għandek poplu midluk bl-Ispirtu Santu bil-qawwa talla, sopra in-natural iseħħ. U għalik li intom tissejħuk ta' Kristu, dawn l-affarijiet għandhom ikunu mhux ovvja, mhux normali, dawn l-affarijiet nistennuhom aħna. Mela niċċassa, mela jkun hemm Kristjani fuq il-Facebook jqogħdu jagħmlu ħasra. Jiġġorrew dat ngħidilkom eżempji sar. Kif jina u inkom insejħin fid-dawl, jina u inti, l-iskrittura tgħidlek, l-ewwel Ġwanni 4 vers 17 jarawa. Vers 17. Fit-tieni parti tgħidlek. Aħna saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Issa, aħna sirna bħalu. Jekk aħna mmorru fi ktieb ta' Mattew 5, ħana rikom daw l-iskitturi nitolbu f'6 minuti oħra. Ħana nitolbu. Just biex inħeġġitkom aħwa. Tafx qawwa kbira ġiet investita fik int. Tafx qawwa kbira. Tafx iniċċu ċata ħasra. Li jien inkluż u ħafna minnkom ma ngħixux b'dik l-awareness. Jiena u inti għandna ngħixu bl-awareness kontinwament minn fil-ħodu sa fil-għaxija, għandna ngħixu aware kontinu li na mimli bid-dawl talla. Meta darba jiena kontriqet, kon għadna ma kenniex tfal, kon għadna sejrin Ċipru jiena u l-mara tiegħi, waqt li kontriqet, għara semuni kemm importanti dik, qed neħseb issa stess, qed narbel. Qabel ma kont ta' Kristu jiena, qabel ma jiena kelli, meta kont jiena mwiegħed mill-ġdid, mhux reliġjuż, meta qabel ma kont mwiegħed mill-ġdid verament. Għax hawn ħafna jiġu River of Love imma għadhom reliġjużi. Mhux tal-ewwel darba li kelli spirti fl-irqati attakkawni. U mhux qed ngħidlek ħolm, għax ħolm għadu jkollu anke sal-lum xi kultant. Qed nitkellem fejn is-suq fiżikament. Hawn xi ħaġa l-esperjenza b'dan l-affarijiet għal idej. Din, by the way, saret riċerka li ħafna nies jesperjenzaw u jalqu u ma jitkellmux fuq għax jaħsbu li huma mġienen. Ħanilkom hawn iktar minn 50% tal-poplu jesperjenzaw spirti matul il-lejl u ma jitkellmux fuq, din nitkellem fuq aktar tard. Però ħanilkom ħaġa, minn mindu sir ta' Kristu l-ebda spiritu ma qatt misni. U ħajja xi ħaġa oħra. Kien hemm drabi minn mindu jien sir tal-mulej fejn spirti jiġu fil-kamra, inħossom ma jistaxu missumni, inqum unkeċċjom il-barra. Kien hemm darba qabel meta morda dawel darba Ċipru, iktar minn 10 snin ilu fil-bidu, meta konna fil-bidu, ma kienx għandna tfal, konna għandna kif bdejna l-fellowship. Jiena u l-mara tiegħi konna reqdin f'nofs tal-lejl. U l-ispirtu tal-mulej għajjimni f'nofs tal-lejl, kien xi satej tlieta tal-awa tal-nofs tal-lejl. U nara issa tgħidli mak ma tixtemmen, affarijiet tiegħek. I don't have to prove you anything. Imma f'nofs tal-lejl jidħol figura kbira li żgur ma kienx Kristu, kienet hemm libsa sewda, kellha rasa għal ponta u kellha farret fuq rasa. U fakkar fuq fil-ktieb tal-Apokalissi fejn tgħidlek għandu farret fuq rasu. Sa ma nafx hekk kombinazzjoni u għandha x'asa. Imma ħareġ kelma minn fomu għalhekk. Għal jien ma nistax immissek minħabba dilka apostolika li hemm fuq hekk. Għadna ma kontx naf ħafna mill-affarijiet li naf illum il-ġurnata dak iż-żmien. Waqt li qed norqod ma kontx qed infaħħar il-mulejn kanta niġri nippritka xejn. Waqt kont qed norqod. Imma anke meta norqdu, aħna norqdu fi Kristu. Ma nsirx inqas Kristjan firqat. L-ispirtu tiegħi ma jsirx inqas dawl. Għalhekk meta intom il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb ta' Efesin kapitlu 4, tgħidlek tħallux il-xemx tinżel fuq il-korla tagħkom, irranġaw, aħfru lil xulxin, itolbu xi daqshekk. Aħjar tirrabja ma dak li jkun dak il-ħin u tirranġa kollox. Milli toqgħod iżomm ġo fik, number one meta iżomm ġo fik qed tkun iktar possibbli
li tiftaħ ruħk għal Marta, meta inti fl-ispirtu ma tħossok xajb, ġismek ma jaħdemx tajjeb. Tafu, ħafna mill-mart li ħafna mill-kristjani batu minnhom huwa naqqasna maħfra, ansjeta, ġlied, dak kollu jmardek. Mela hekk għandek xi ħaġa kontra tiegħi jaqbad li tibsa xi irremetti fuqi mhux id-dinja. Anzi napprezza. Għax napprezza l-onestà. Imma tax ma napprezzax meta nisma' l-gossip. Il-gide. Ħaġa oħra ngħidilkom. Please, meta xi ħadd jgħidilkom mhux il-pastor għalli, mela dak il-ħinsess jivverifika mal-pastor. You will be amazed. X'inkun verament għal il-pastor u x'ħadd ieħor jaħseb li qal il-pastor. Amazing kemm l-affarijiet jitbidlu. Qed tifhmu? Imma għal ġid tagħkom, għal ġid tal-Knisja, għal ġid tas-saltna. Amen. Imma da biex ngħidilkom li bħalma l-Bibja tgħidlek bħalma hu hekk aħna diġà minn issa f'din id-dinja. U jiena inti d-dawl tad-dinja. Fil-Ktieb ta' Mattew kapitlu 5. My brother, can I have some? Kapitlu 5. Vers 14, isimgħu. Intom id-dawl tad-dinja, stenna ftit ma lessa mhux Ġesu biss id-dawl tad-dinja. Mela l-Bibja Ġesu issa tgħidlek inti id-dawl tad-dinja. Il-bieraħ kont qed nisma' preaching, kuljum nisma' preaching. Nista' ngħidilkom minn filosofija. Jew preaching, jew tifhirmu lej. U Ġesu għalhekk kara. F'Mark 6 jgħidilkom hekk. Morru x'għandu l-Vanġelu mad-dinja kollha kull min jemmen u jitgħammet isalva kull min ma jemminx ma jiġi kondannatu. Dawn huma s-sinjali li jsegwu dak kollha li jemmnu. Fismi kaċixjatin. Ma għaliex fismi joqogħdu jitolbu biex ix-xitan jitlaq. Fismi fejqu l-morda. Ma qalhomx joqogħdu jitolbu biex jifiqu. Battu għadi. Fismi ifejqu il-morda. Aħna għandna użanza li mixi sagrereġġ u mixi dnub, imma hemm livell ola minn hekk. Mhux titlob biex il-bidem ifiq. F'isem Ġesu Kristu fejqu. Kun infejjaq f'isem Ġesu Kristu. U ħafna mid-drabi, inkluż anke ħafna pentekostali karizmatiku Elmini, għamlu ruxma ta' elenku ta' talb waqt li titolbu għal-morda. It-talb irid isir fil-kamra ta' ġewwa mal-missier biex meta inti les biex tiddi istarċivi dawl. U l-fejqan huwa dawl. Il-martu huwa dlam. Oppressjoni huwa dlam. Il-ħelsin huwa dawl. Meta inti teħles xi ħadd minn depression, qed id-dawl talla fik qed jiddi fuqu. Amen. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq montanja ma tistax tinħebba lilek ma qalekx inti lampa żgħira ta'. Ġieli smajtuha? This little light of mine, I'm gonna let it shine. Ġieli smajtuha di? Kantawix. You don't have a little light. Qed jgħidlek inti fortizza fuq mandanja. Ħasra. Well-meaning. Kemm we reduced the gloriousness, awesomeness of God in us għal ħafna affarijiet li huma għamilnihom ċuċċati. Amen. Halleluja. Morru fi Ktieb ta' Efesin u ħana laqbdi. Efesin 4. Efesin 4. Anzi, Efesin 5, skużawni. Vers 8. Isimgħu xi tajt. Għax intom kontu darba dlam. Mhux kontu fid-dlam ta' jgħidlek. Aħna konna dlam. Jienu Gordon ġo ma kienx fid-dlam, Gordon ġo ma kien dlam. Imma issa dawl, issa m'għadniex dlam. U m'hemmx dlam fija. U jekk ikollu xi tip ta'
detection ta' xi li ġej id-lam f'isem Ġesu Kristu kebbes dak id-dawl, ħajdi dak id-dawl. Għax id-dawl dejjem jeleb kull lam. Addiction hija lam. Biżat huwa lam. Għaw minkom tibżaw fid-lam, tibżaw weħedkom, tibżaw s-sifru, tibżaw s-suq, tibżaw tmorru l-belt weħedkom, tmorru shopping weħedkom. Tibżaw. Dak inta għattajx fid-lam. Għattajx fid-lam. Il-fidi li hija id-dawl ukoll ma jfissirx li inti ħad biddel id-lam, il-fidi tiddi fid lam. Alla ma għallekx inti bil-fors ħad biddel id-lam, għallek li inti ħad id-difieħ. Allura meta jina neħx fid-dawl ta' Kristu, u d-dawl ta' Kristu għafija, u jienu id-dawl talla. Kulħat jgħida, jienu id-dawl talla. U dan mux Gordon ġemman xaqalu. Alla għalu, għadna f'najna, Ġesu għallom, intom id-dawl ta' dinja. Mela, jina u inti jaħwa, f'dan l-istaġun li qegħdin, kull fej, meta tqumu fil-ħodu, jekk ħatmorru l-iskola, jekk ħatmorru x-xogħol, jekk ħatmorru l-kumpanija, jekk ħatmorru fuq il-fabrika, jekk ħatmorru jinnaf xi dipartiment, jiena dawl tad-dinja, id-dawl talla jiddi fuqi, u kull fejn immur, kull fejn hemm dlam, id-dlam li ma jistax jilibni, id-dlam li ma jistax imisni, għaxin kull fejn immur jiena nelleb id-dlam. Alleluja. Gloria lil-Mulej. Hawnhekk tgħid kara. Intom kontu darba dlam. Imma issa intom dawl fil-Mulej. Ejxu mela ewliet id-dawli intom. Il-frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Eżaż aħwa, f'dawn l-istaġun, jekk inti xi kultant tittiqaf titkellem u taġixxi. Ħafna mid-drabi għandna ħafna Kristjani jitkellmu, jafu t-teoriji, ġew knisja bħal di River of Love fejn huma mitmuha, u issa akkumulaw ruxma ta' għarfien u mhumiex kapaċi jfejqu dubbina. Avolja d-dubbin ma tantx nxufu fejn fejqu. Mhumiex kapaċi jitolbu talba u jieħdu awtorità fuq ċirkostanza. Basta għandna ruxma ta' għarfien, għandna moħħ daqs dinja. U mbagħad action ftit. Meta Ġesu qal morru madwar id-dinja, ma għalhomx morru għejdu, morru għamlu. Fejqu, eħilsu, xandru, għamlu, morru għamlu. Halleluja. Meta inti tmur fraħħal f'Malta, għaw ruħula Malta fej kif tidħol, jew zone, jew neighborhood, tħossu id-lam. Gloria l-Mulej, ibda d-dikjara. Grazzi Mulej, li jina d-dawl ta' d-dinja, jina d-dawl ta' Kristu, halleluja. Kristu jiddi fija, bħalma Kristu u. Ek jina fuq din il-art, bħalma Kristu ek jina fuq din id-dar. Fej tmur id-dawl, aħwa. Tmur fej tmur. Inti d-dawl, inti mux ħassir id-dawl, inti d-dawl issa. Fi Kristu, bil-qawwa ta' Kristu, għal-glorja ta' Kristu. Biex ix-xandar Kristu, biex n-nies jersqu lej id-dawl ta' Kristu li jen fik. Amen. U waħda mill-affarijiet li ħadamlu hija xandu l-Kristu f'evangelizzazzjoni. Meta jiena nitlob għan-nies fiqu, u nista' ngħidilkom il-biċċa l-kbira tan-nies li nitlob fuqhom, dak il-ħin fiqu. Bis-seta ngħidilkom. Sew fil-Knisja u sew fit-toroq. Fit-toroq nista' ngħidilkom kważi 100% fiqu. Issa, ngħidilkom għaliex? Għax id-dawl li hemm fija dak il-ħin jela id-lam. Seg dak il-persuna ma jkomplix jimtela bid-dawl, id-dawl jerġa' jaħkmu. Id-lam jerġa' jaħkmu. Marda hija d-lam. Oppressjoni hija d-lam. Addiction hija d-lam. Jekk għandek problema fil-pornografija hija d-lam. Jekk għandek problema ma' droga hija d-lam. Jekk għandek problema taħfer hija d-lam. Tħalli l-ebda d-lam fik. Tħinderjax
id-dawl Alla. U għazmin li tiddi għal-mulej. Tgergirx fuq id-dlam, Alla dak risposta, id-dawl Alla jansa fi. Unuk li għadin gerger fuq id-dlam. Amen, aħwa. Ejja nitolbu. Messaġġ sempliċi, però Ġesu daħal fid-dinja u kien idlam. Fil-ktib ta' Ġenesi fil-Bibja tgħidlek kien kullimkien mudlam. U Alla qal ħajkun id-dawl. Mela tliet darbiet Alla qal ħajkun hemm id-dawl. Fil-bidu tal-kreazzjoni, fil-bidu tal-kreazzjoni ġdida u fil-bidu ta' ħajtek. Il-moment li jinta raft il-Kristu Alla qal ħajkun hemm id-dawl. Amen? Għajni tolbu. Misi għaddis, nirringrazzjak ta' dawl tal-kelma tijak, nirringrazzjak ta' dawl ibnek Ġesu Kristu, nirringrazzjak ta' dawl ta' revelazzjoni li jinti sejħtinna biex aħna nejxu fija. Bola għaddis grazzi li dan huma żminijiet ta' dawl kbir. Għax id-dawl jeleb id-lamiet. U aħna mulej, mux ħanpoġġu bil-qeda, inħarsu ungergru imma ħanqumu uniddu bil-qawwa tiegħek Ġesu, kull fejn immorru, fuq ix-xogħol, fl-iskola, fit-toroq, niddu mulej bil-qawwa tiegħek. Infejqu fismek il-morda, inkeċċu fismek ix-xjaten, fismek nitkellmu bil-lingwi ġodda, fismek nqajmu il-mejtin, fismek niftħu l-għajnejn tal-omja, fismek niftħu l-widnejn tat-torox, fl-isem glorjus tiegħek Ġesu, għax id-dawl tiegħek wasal u dlam ma jistax jelbu. Halleluja. Jekk illum inti qiegħed u tgħid pastor jiena għadni minix ta' Kristu, għadni minix imwieled mill-ġdid, u għadni minix żgur jekk jiena għandix id-dawl Alla fija. U llum tixtieq tkun żgur, tkollok is-salvazzjoni, verament tagħti ħajtek il-mulej b'qalbek kollha. Mhux issir reliġjuż, imma ssir ulied id-dawl, issir son of light. Jekk inti dan il-persuna tixtieq għall-ewwel darba tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk fejn inti, hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Ġejt hawn xi ħadd, anyone for the first time you want to give your life to Christ, lift up your hand. Anyone for the first time, għall-ewwel darba għal idejk, one, hallelujah, glorja għal għandna waħed. Min iktar, xi ħadd jagħti ħajtu l-Kristu. Hallelujah, come on. Tixtieq is-salva, tixtieq il-mulej salva. It's okay, wait. Let's all stand, come on, let's all stand. Come, let's all stand. Kulħadd qum. Come on. Jekk inti jollejt idejk, come, ħanitolbu miegħek, ejja, malajr. Come, sister, come. Jekk inti tgħid li pastor jien għandi problema, għax għandi addiction. Jekk ix ta' droga, pornografija, addiction x'inhi? X'inhi? Jekk għandek problema ta' rabja li mhix ġusta. Jekk għandek rabja x'inti jitlalek kollu, jitlalek ħafna, sewwandek dan huwa dlam fik aħwa. U titinħeles minn dan id-dlam, ersa qudiem issa se tolbu miegħek. Glorja l-mulej. Jekk inti xi darba kellek x'taqsam mal-okkult, jekk kellek xi darba forsi mort għand dawk li jaqraw ix-xorti, daħħalt id-dlam fil-ħajja tiegħek. Glorja l-mulej, jekk inti għandek xi marda li inti lek dbati biha, dik hija wkoll forma ta' dlam. Come. Jekk għandek xi vizzju li tixtieq tinħares minnu, if you have something that you have been bound with, that you want to be set free from, cigarettes, drugs, pornography, anger, unnatural anger, you want to be set free. Hallelujah. Għal dawk li qed jarawna fuq il-YouTube, qabel ma nitilqu fuq il-YouTube, ħajdi talba għalikom. Jekk inti għandek bżonn li d-dawl Alla jinvadilek ħajtek ħejdi darba warajja issa stess, mis qadis. Nemmen li Ġesu Kristu huwa d-dawl tad-dinja. Li huwa daħal din id-dinja biex jagħti dawl fejn hemm id-dlam. Nitolbok Ġesu ibena l-ħaj, idħol f'ħajti, dawwalli ħajti bil-preżenza qaddisa tiegħek. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u mulej qaddis invadili kull erja ta' ħajti bid-dawl Alla. Grazzi mulej Ġesu. Irċivi d-dawl tal-mulej, irċivi l-fejqan, irċivi l-ħelsin fejn inti. Fissem Ġesu Kristu. Hallelujah. Gloria al mulej. Gloria al Ġesu. Thank you, Lord.
You speak English, sister? You speak English? Yes. You don't understand Maltese? No, no problem. I will speak to you in English. Are you ready to be set free? Amen. Hallelujah. Poġġi dekom fuq qalbkom. U ħalli għala għajnejk toqx ħares l-awlem. Don't not look here and there. Just close your eyes. Think about what you've heard. Aħseb fuq dak li għadek kif smajt. Come. Come. Whatever is of darkness, u xinu dak li huwa prayer leaders, prayer altar care, come behind them. Ejja wissa warajhom, please. Ejja warajhom issa stess, issa. U please ibdu għamlu hekk mal-ewwel. Kif joħorġu ma ħorġu intom mal-ewwel. Prayer altar team, come. Xem daw dlam f'ħajtek. What is there of darkness in your life? Anger, unnatural anger, rabja. Sickness, mart. Uġieħ, pain. Rejection. Suffered rejection. You suffered rejection in your life. What about other vices and habits like pornography? Drogi. Pornografija droga. Korla. Emnu qasta maħfra. What about lack of forgiveness? Qasta maħfra. ħajax fillek il-mulej. Halleluja. Għawnek għaw il-lejla għaw xaħat. Ma nafx kintix għedha f'għawnek u dim. Li inti kont abbużata meta kont żgħira u għadek tiddilja ma' din il-weġġa. Il-mulej teħilsek. Somebody is here today. You're a woman that you have been abused when you were a child and you are still, this thing is still haunting you every day. If that is you, I want to pray for you today. The Lord wants to set you free. Il-mulej teħilsek istess. I want to ask you to come forward. Do not be ashamed. Do not be shy. Tistħiġ toqgħodx m'għandekx għalfejn tistħi. Ejja hawnhekk ħanitolbu għalik. Hallelujah.